L-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan, Kap 18. Kif qal dan, Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam għan-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda, dak li tradih, kien jafu l-post, għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġema soldati u xi qases mingħand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u mar bihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf b'kull ma kien ġej fuqu, mar fuqhom u qalilhom: Lil min qegħdin tfittxu? Huma weġbuh: Lil Ġesu ta' Nażaret. U hu qalilhom: Jiena hu. Ġuda, dak li tradih, kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena hu, huma resqu lura u waqgħu mal-art. Lil min qegħdin tfittxu? Reġa' staqsihom. U huma qalulu: Lil Ġesu ta' Nażaret. Ġesu weġibhom: Għadtilkom li jiena hu. Jekk qegħdin tfittxu lili, ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal: Minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmum Pietru kellu sejf, siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku. Imma Ġesu qal lil Pietru: Erġa' daħħal is-sejf fl-ant tiegħu. Forsi l-kalċi li tani missieri ma nixorbux? Imbagħad is-soldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-għases tal-lud qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħaduh għand Anna, billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li ta' parir lil-Lut li jkun jaqbel li bniedem wieħed imut għall-poplu. Xmum Pietru u dixxiplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien mitħla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxiplu l-ieħor li kien mitħla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lill-purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet lil Pietru: Inti m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli ta' dan ir-raġel? U weġiba: Le, minix. Il-qaddejja u l-għases kienu kebsu n-nar mill-faħam għax kien il-bard u għadu hemm sħana, u Pietru wkoll qgħad magħhom sħana. Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxipli u t-tagħlim tiegħu. Ġesu wieġbu: Jiena tħaddit fil-beraħ quddiem kulħadd. Għallim dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-lud kollha u bil-moħħbi mat xejn. Għalfejn qiegħed tistaqsi lili? Staqsi lil dawk li semgħuni x'għadtilhom u ma jafu x'għadd. Kif qal hekk, wieħed mill-għases li kien ħtejh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu qallu: Hekk twieġbu lill-qassis il-kbir? Ġesu qallu: Jekk jien għadt xi ħaġa mhix sewwa, urini fejn. Imma jekk għadt issewwa, għaliex terfa' idejk fuqi? Imbagħad Anna bagħat lil Ġesu marbut għand Kajfa, il-qassis il-kbir. Xmum Pietru mela kien qiegħed hemm ma' sħana u qalulu: Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu? Immu ċaħad u qal: Le, minix. Wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Pietru kien qatalu widintu qal: Mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġnien? Pietru ċaħad għal darb'oħra u minnu fih idden is-serduk. Imbagħad ħadu lil Ġesu mingħand Kajfa għall pretorju. Kien filgħodu kmieni. Huma ma daħlux fil-pretorju għax ma ridux jitniġsu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għid. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom: X'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? U huma weġbuh: Li kieku dan ma kienx raġel ħażin
aħna ma konniex natuh fidejk. Pilatu qalilhom: ħuduh intom u ġġudikawh intom skont il-liġi tagħkom. Imma l-Lut qalulu: aħna ma għandna seta' noqtlu lil ħadd. Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesu kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu raġa' daħal fil-pretorju, sejjaħ lil Ġesu qallu: inti s-sultan tal-Lut? Ġesu wieġeb: dan qiegħed tgħidu int minn moħħok, jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: mela jiena ludi. Kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk fidejja, x'għamilt? Ġesu wieġeb: is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-għases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ninatax fidejn il-Lut. Imma ta' bilħaq, saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: mel int sultan? U Ġesu wieġeb: int qiegħed tgħidu jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhet għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu: u l-verità x'inhi? Kif qal dan, raġa' ħareġ quddiem il-Lut u qalilhom: jiena ma nsib ebda ħtija fih. Is-sintom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed fil-għajd. Tridunix neħilsilkom lis-sultan tal-Lut. Hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu mhux lil dan imma lil Barabba. Dan Barabba kien brigant.